Chris Fearn jixraqlu jkun parti mill-Partit Laburista. Hekk iddikjara ma' Net News il-Ministru Rodri Galdes meta staqsejnieh jekk jagħmilx sens li Chris Fearn jibqa' fil-Grupp Parlamentari Laburista wara li l-qorti preseduta mill-Maġistrat Leonard Caruana iddikjarat li hemm raġunijiet biżżejjed biex l-eks deputat Prim Ministru Fearn li preżentament għadu deputat mexxej tal-Partit Laburista jgħaddi ġuri brabta mal-iskandlu tal-Vital Stewart. Jixraqlu wkoll li jkun huwa bħala parti mill-Partit Laburista x'fuq kollox il-Partit Laburista ma jabbanduna l-ħadd. Ħajgħaddi ġuri però dan jagħmel sens għalik li jibqa' parti. Però mhux ħanejdu qatt ma instabħa tisallum il-ġurnata. Net News staqsa lill-Ministru Galdes għaliex qed jagħmlu distinzjoni bejn Chris Fearn u l-kollega tiegħu tas-Sid Distrett Rosien Kutayjar. Dan meta l-eks membru parlamentari Laburista Rosien Kutayjar kienet intalbet tirreżenja wara stejjer li dieru fuq il-medja u r-rabta li kellha ma' Jorgen Fenech. Bil-Ministru Rodri Galdes mill-ġdid jerġa' jagħmel referenza għal dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela. Il-Prim Ministru diġà tkellem mod ċar u tal-pożizzjoni tiegħu anke f'dan rigward. Ma muġibniex għalfejn qed timxu differenti bejn Rosien Kutayjar u Chris Fearn. M'għandix inżid ma' dak li diġà qedlek. Robert Abela aktar kmieni din is-sena kien qal li Kutayjar kellha tagħmel apoloġija ġenwina u sinċira qabel ma tkun tista' terġa' tingħaqad mal-Partit Laburista li ma apoloġija baqgħet ma waslet qatt.